tiegħu. Ma xi sħana m'għandux jaqsam xejn. Jiena qalu li tħobb torihom. Xogħol kontu xogħol sejjer biex kulta. Jien ħaddim naħdem iktar. Jien qalu li tħobb torihom. Laqqa xejn. Skont it-tempu. Jiena mfuq qed jindikaw li jekk iħoss il-Bartnati. Qed jindikaw li illi anka kif qed issuq dal-aħħar. Ejwa. Bidi barra. Bidek barra u hekk ġifieri. Anka issellem in-nies. Tiskanta. Jekk naqbel li tazza tal-ilma jekk iżomma daf. Kollox. Ġew it-tiġijiet issa. Jien qalu li anka kif tnaddaf widnejk. Ukoll differenti. Tieħu daw il-pożizzjonijiet. Kollha informazzjoni perfetta. Milli qed jinformaw. M'għandek xejn fake news. Però ismani, Matteo, s'issa bħallum ġurnata bħal di. Mhux aħjar ġibtinna nofs tużana pastizzi. Taħseb? Għalfejn pastizzi mhux pereżempju dullija. Jew bettieħa. Mhux iktar tifriskak. Għax hekk imdorrin. Le, memma bħal ġurnata bħallum, min qed isegwina. Mhux sabiħu, dak li jkun jgħidlek. Pastizzi dejjem sbieħ. Inti għandek l-asla fil-ħajja. Ekku. Ġifieri, jekk inti l-intenzjoni li keċċio. Fimni, daw, għallu li għala ġidu fidu, għallu li basta fidu barra u ġidu fidu. L-ewwel ħaġa li għallu li. Sakemm għaddej pari. Tittomodu miktar rikliem ġew, ġifieri minna ħatija kiva. Jiena ovvjament. Ormai tal-mestier, ġifieri. Ekku, il-leader. Le, il-kelma tiegħi hija dik, tkun dik. Il-kelma tiegħek tittomoda. Tittomodu naqra iktar. Però apparti il-gosti. Il-verità hija illi ħafna minna, ġifri ġibtlek eżempju bil-pastizzi, għaliex ħafna minna jgħidulek issa bħallum jien kif Ekku. Apparti li tittiekol u tieħu pjaċirek, imma bħallum festa ħanoqgħod relax, ħanoqgħod nagħmel training. U naqbel magħhom. U daħat ma qal illi inti trid mitnejs għal ħadd ħdutu festi illi dejjem tiekol bil-pinna u bil-klamar. Dejjem għandek l-għażla, f'liema sens. Illi jekk fil-maġġoranza ta' żmien ġan, ħanamel li suppost. Mela kiena matul il-ġimgħa m'għandix raġuni għalfejn nieqaf għand tal-kantunera nieħu l-pastizzi. Imma jiena nista' nipprepara xi ħaġa aħjar illi jew waqaftu xtrajta pereżempju u hija iktar ħelti minn oħrajn, jew preparajta mid-dar, mhux aħjar nagħmel hekk matul il-ġimgħa biex meta jkolli hekk kif qed inti festi, inkun nista' naffordja nagħlaq għajn waħda. Imma vera tista' taffordja għal kollha. Pereżempju, sħabek il-Juventini. Iva. Għadhom kemm ħadu. Sħab il-Juventini, inti Juventini. Ejt aħna. Ngħidlek li sħab aħna. Intom ġew. Aħna xejn, għasin x'għandix naqsam mal Aħna mhux hekk nitkellmu aħna. Jien nammirhom daqshekk. Għaw Juventini u Malta taħsibhom kun jom Anjeli. U mhux taħsibhom mexxu huma. Jew Allegri l-aħjar bidlu dak, aħjar qal. Allegri aħna ma tantx kien joġobna lanqas tal-Milanisti ħanejdu. Anyway, mela għax illum ġurnata tal-Allegri. Tal-Allegrija. Anyway, mela, Ġan, nsejx kont se ngħid. Insejx kont ħatejt. Ma nafx fejn konna. Sħab il-Juventini. Bravo, very good. Mela, sabek il-Juventini, wara li ħadu il-Juventus. Nitfixket. X'ħadu? Wara li ħadu l-lik, l-lik minn il-Champions, tajjeb. Taro, jixorbu l-birra, ix-xampanja, eccetera. Min jgħidlek skandlu. Jiena ngħidlek, dak huwa eżempju ċar, illi inti kif hemm ħinijiet li tirsisti, hemm ħinijiet ukoll illi tiddeverti. Issa, kemm ikun aħjar Ġan, u hawnhekk nixtieq nasal, illi inti taqqad id-divertiment ma li tasal anka għall-ambizzjonijiet li għandek. Mela tirsisti u tiddeverti jistgħu jkunu flimkien. Il-famuż exercise u hemmhekk il-punt ta' kollox nixtaq nitkellem illum. Inti tista' tagħżel illi jew tagħmel xi ħaġa illi taħdem għaliha kontra qalbek. Jew tant inti tagħmilha mill-qalb li jitixbdek leha. Li vera titaħdem xorta, għax bħal kollox titaħdmela. Imma illi qisha tixbdek. Aħna l-irġiel pereżempju biex min qed jarana llum anke nawguralu l-ewwel nett il-festa tajba. Min mhux soltu jismana dejjem nitkellmu fuq każijiet li tista' tagħmel affarijiet konkreti u reali biex anke inti tejjeb id-dera tiegħek u kif tħossok. Ġan, aħna l-irġiel pereżempju jattirana ħafna il-futbol. Ħafna minna jkunu looking forward li darba fil jew tant l-aħjar darba fil-ġimgħa jkollna logħba five-a-side. Isek laqqas tara problema, taf li ħadd itħabat, ħadd eriq. Imma isa tiġdek, ħiġri għasar il-ħamis ħana nagħmlu. Għax tkun mal-ħbieb tiegħek għax ħadd idħak xi daħka. Mela, mbagħad hawn min jagħmel kif għamlu il-Juventini li ċelebraw. Ikunu qegħdin ifittxu għall-birra ta' wara wkoll. Parti mill-avveniment. Anyway, imma dik il-five-a-side tiġbidhom lejn l-exercise. Issa jina immaġina niġi fuqek Ġan, ngħidlek Ġan hi, l-aħjar tip ta' training li huwa hekk u hekk. U inti dat tip ta' training ma taħdmlux. Għajdli kemm il-darba ħatamlu.
forsi tkun minn dak it-tip ta' il-minoranza totali illi għamlu dak kollu li hemm bżonn anka kontra qalbhom, imma tant huwa minoranza ġan illi mhuwiex worth it. Li ngħiduha wkoll kif inhi, il-ħajja tiġi kera. Jekk inti ħatoqgħod titħareġ b'xi ħaġa li vera m'għandikx pjaċir, dejsek tittikol bil-fors jimpressjonawni daw li jqogħdu jieħdu daw ix-shakes pereżempju. Ħajja. Jien sabiħ it-tieni jew xi biċċa laħam. U again, tiltaqa' mal-minoranza ġan illi jgħidulek nippreferi nixrob milli noqgħod niekol. Tiltaqa' ma' kollox fil-ħajja bħal kulħadd. L-importanti kulħadd b'gost ieħor, però li titlef mill-pjaċiri tal-ħajja. Naqblu. M'hemmx sabiħ. Mhix worth it. U normalment li ħajxilek ġan, jekk inti tlift minn daw il-pjaċiri, tant ħataq biżlek, tant imma tħat irribella, illi hemm ċans li tmur l-oppost liħor. Jien iltaqa' ma' nies jgħidu li jiena kont għamilt dieta. Dejjem rossu chicken li huwa skandlu, fis-sens illi ġismek għandu bżonn kull tip ta' nutrienti. Ittieħ rossu chicken biss, mhux biex ħadd tixba mentalment, tiddejjaq, imma anke fiżikament. Ġismek għandu bżonn vitamini, nutrienti minn ikel differenti. Mela dik number one. Jiġifieri min għalih illi minn hawn u xarejn oħra ħajkollu figura aħjar u qed jiekol rossu tiġiġ molli kuljum. Normalment. Apparti li anke ngħidha ta' dwejja u depressanti. Imma mill-banda l-oħra qed jagħmel ħażin jew qed jagħmel tajjeb? Ġan, qed jagħmel ħażin totali. Għax inti anka avolja ir-rossu chicken minnu nnifsu mu qed jagħmel xejn ħsara li tieħu rossu chicken il-ħin kollu lilhom biss, ħażin mentalment, ħażin fiżikament. Għax hemm dak li anke jgħidulu r-rebound effect. Illi meta mbagħad inti wara dal-perjodu laqqas nax naqbad insejjaħlu ta' dwejja, aħna ngħidulek ta' dwejja. Tikol dejjem l-istess, inti malla tibda tikol kif kont tikol qabel, ġismek bħal bandla, jekk inti mort ħafna l-qudiem, ħajjiġi lura ħafna. U din arawa mhux biss min jiekol rossu chicken biss, għax da jista' jkun ġan, illi qed tikol biżejjed rossu chicken, ġifieri qed issostni ruħek biżejjed biex niftehmu. Imma narawha l-aktar f'min jiekol mill-inqas. Illi jagħmel dak is-sagrifiċċju jekk jista' jkun jiekol ta' dama biss, jew tuffiħa biss ġurnata. Malli ta' biżlek u xbajt. Tajjeb, daqgħod ikol normali u tara dak il-fridge para l-fuq. Għax imbagħad mentalment u fiżikament ġismek ikollu bżonn jirpilja. U jirpilja billi jerġa' jtellek il-pis kollu lura f'ħakkatajn u hemm min iżid miegħu. Jiġifieri min qed bħalissa taddilu minn moħħu illi huwa ħafna, illi dak li jkun jgħidlek ħanagħmel dieta stretta. Ħanagħmel xahar dieta stretta, ħanara kif nagħmel ftit forma ta' taħriġ, ħalli nerġa' daw 8 kilos illi għandi żejda jew 10 kilos nitlifhom. Ekku. Dak qed jagħmel sagrileġġ. Bla dubju ta' xejn, jiġifieri coaches, nutritionists, dietitians, tobba kollha jgħidulek tagħmilx dik l-estremità number one. Għal diversi raġunijiet ġan. Mhux biex inbeżza ma' realtà. Hemm min anke storda pereżempju kien qed isuq badħel ġuħajt. Għandek min pereżempju illi bida jitlef xahru, għandek min speċjalist tal-bidrib. Dak huma l-każijiet estremi imma li jeżistu. Fuq affarijiet reali, jgħidu ma spiċċajx l-istar ma ġalewx accidents, għal-grazzja tal-la. Inti, jekk ħad titlef il-pis f'daqqa, l-aktar li titlef malajr huwa il-muscle, huwa t-toning tiegħek. Mela inti mhux tab xejn wara dita stretta minkejja l-inqas fis-sizes. Ħad tiġi mpaħpa. Ħad tiġi mpaħpa. Hemm min jgħidlek jiena kuntenta issa nilbes libsa sizes żgħar, żewġ sizes żgħar, ma tal-mistħija. Jekk jiena mmur meta narani pereżempju qabel ma neħasel, jew meta mmur il-baħar għax qed nara kollox imdendel. Hemm min jgħid aħjar kif kont, kelmek straight. Għandi ħabiba tiegħi li tgħidli isma' aħjar kif kont. Għax li għamlet kif qed tgħid inti. Aħjar kif kont għax kont iktar maquda milli issa dan papħa. Huwa qed tippenikja kif tidħol fil-imbieħ. U fuq bażi ta' kuljum, forsi l-ewwel ġurnata. Dik tgħidli jekk għandna ħin x'ix tista' tagħmel di? Mhux bħalek. Mela, ħanibdew pass Sara. Fuq bażi ta' kuljum forsi l-ewwel ġurnata għax inti qatt ħafifa u salejli tkun għadek tikol normali ma tħoss xejn. Però mbagħad tibda tistordi, tħossok għajjena, hemm min jgħidlek ma sitta jkolli bżonn norqod sirt. Inqum ħażin, norqod ħażin, dejjem moħħni flikel, bin-nervi, ma nista' nifoka fuq xejn. Qed jurik is-sintomi kollu ġismek li dak li qed tagħmel huwa ħażin. U nifhem illi għax qegħdin tajt fi żmien, allura x'issa sajf wara l-bib allura isu l-loġika tgħidlek mela xi ħaġa estrem. Però fil-verità issa, anzi, huwa żmien illi inti tibda tirranġa daw iċ-ċoċati. F'liema sens. Illi inti tapprezza. Illi jekk ħad titlef il-muscle issa, apparti li fi żmien il-baħar mhux ħad tidher tajjeb, number one. Number two, anka fit-tul ta' żmien, ħad tkun talment qed tispara f'saqajk. F'liema sens. Illi meta inti ħadd naqqas dan it-toning, awtomatikament ġismek huwa aktar prone, jgħidulu, għandu iktar ċans li jżomm ix-xaħam. U b'mod normali,
jekk nagħmlu bil-kontra, jekk nagħmlu l-exercise, apparti li grazzi għall-exercise ġan, naffordja jiena f'jum il-ħaddiem nieħu żewġ pastizzi, għax ħdimt għalih, ħraqtu minn qabel, u ġismi għandu bżonn iktar petrol, iktar ikel, milli hu meta ma jitrenjax. Ma dik number one. Apparti minn hekk, meta inti qed tagħmel l-exercise qed iżid it-toning. U dik kulħadd jaqbel magħha. Naqblu. Li ma jafux ħafna nies ġan huwa li meta żidt it-toning awtomatikament qed naqsu x-xaħam. Ġifieri meta inti qed iżżid it-toning permezz tat-taħriġ. Ekku, u apposta għandha media u ħanispjega lek aħjar. Ix-xaħam qed naqsu. Qed naqsu, bla dubju ta' xejn. Jiġifieri, bit-training żidt it-toning qed tidher iktar maquda u qed naqqas ix-xaħam. Mela bil-kontra, bdita estrema, jekk inti qed naqqas it-toning, iċ-ċans li ġismek issa dak li tieħi żommu bħala xaħam ħajola. U għandek min imma, u tajjeb illi hemmhekk ħatużanna l-livell ta' jdejk. Illi jgħidlek jien qed nagħmel training, jien ili għaddej 15, però l-miżin tiegħi ma ċaqlax ta' baqa' hekk. Proset tassew. X'ikun qed jiġri? Mela idejja minn hekk ħanġibhom hekk issa ġen. Flima sens. Mela, bejn wieħed u ieħor, il-pis ta' xaħam huwa madwar 3 darbiet ta' toning tal-masil. Mela jekk dan huwa pereżempju kilo ta' masil, madwar 3 darbiet tiegħu huwa kilo ta' xaħam. Mela jekk persuna ġan tilfed daqshekk xaħam, imma żiedet daqshekk toning, il-miżin baqa' l-istess, imma d-dera hija totalment differenti. Il-famużi inches pereżempju għalhekk Kimberkin, għax inti nduna tajt iwa jiena minkejja li għadni pereżempju 70 kilo. Ta' kif il-marelli il-qazzet iġini aħjar, kif pereżempju dik il-libsa qed toqgħod aħjar. Għax naqas ix-xaħam u żied it-toning. Min ovvjament qed jagħmel it-training ta' toning ta' għax hemmejn jgħidlek li dak alla jbirek rabbejtu masil. Minn ma jkunu qed jagħmlu training biex isibu skuża għalfejn mhux jonqsu jgħidu illi bit-training. Skont xi training. Il-mixi biss ħankun kategoriku kif dejjem kon ġan mhuwiex biżejjed normalment biex titlef ix-xaħam għat-tul ta' żmien. Jekk tkun persuna magħmula kbira u tibda minn ftit passi ħajjejnuk. Però għal min minna mhuwiex obese ħafna, tajjeb, normalment il-mixi biss mhux biżejjed. Però tajjeb ħafna għal moħħ. Dik number one. Ġan, fejn xtaqt nasal illum? Tista' jew oġġett taħdem għalih u dejjem hekk trid tagħmel, jew jista' oġġett apparti li inti taħdem għalih jixdek lejh. Mela jiena l-appell tiegħi għallum anke naf dawk il-ħafna nies li s-soltu ma jistgħux jarawna mallum qed jarawna huwa sib xi ħaġa li tieħu gost tagħmel. Għax dik ħadd iġbdek lejn l-eżerċizzju. Tippreferi tmur ma' tfal tiegħek tisfen x'imkien? Mur. Tippreferi tmur ġo pool? Mur. Tippreferi tagħmel kif nissuġġerixxi l-aktar jiena personali l-exercise f'ambjent ta' grupp fejn hemm ħbieb oħrajn li qed jagħmlu session miegħek? Dak li jħossok tajjeb, ibda minn hemm, għamlu. Tippruvax tisforza xi ħaġa. Għajt jiena dal-oġġett nimmaġinani nagħmlu bejn wieħed u ieħor 3 darbit fil-ġimgħa. Issa jiena għax nifhem illi 3 darbit fil-ġimgħa jista' jkun wisq għal xi nies, nissuġġerixxi ħafna li l-exercise isir nofsija. Imma nofsija sura ta' nies 3 darbit fil-ġimgħa. Number one. L-ideali il-parir tiegħi huwa li dejjem ikun hemm coach jew aktar minn coach wieħed preżenti għal dak li qed tagħmel. Ħalli mhux biss tkun taf x'inti tagħmel, imma kif tagħmlu u għalfejn qed tagħmlu. Bħal kollox fil-ħajja. Nissuġġerixxi wkoll li jsir f'ambjent ta' grupp. Fejn hemm laqda hemm is-saħħa. Mela jekk jiena qed kelma qabel, qed kelma wara, ispirajt ruħi minn persuna A, tallimt minn persuna B, dak ħanieħu gost nagħmlu aktar. Għalhekk il-famuż 5-a-side jaħdem ħafna wkoll. Issa l-parir tiegħi huwa illi billi wara xi 5-a-side lemmu law tieħu birra, all right, jekk taqbdu vizzju, jekk tagħmel xi lejn tixrob, ir-riżultat ħajkun backfire. Eżatt, għar milli. Birra wieħed jgħaddi il-kwantità hija problema. Huwa żejjed. Grazzi ħafna lilek Matteos, nawguralek illi tkompli tgawdi l-jum il-ħaddim u napprezzaw ħafna li kont magħna hawnhekk. Grazzi lilkom tal-istedina. Thank you. Tal-lum f'din ix-xandira diretta illi tkompli magħhom minn hawn ftit tal-momenti oħra wara li fost l-oħra ikollna Tiziana Kallejja u anke ħina l-Ġonġi.